Fuq programm fix-xandir nazzjonali l-Prim Ministru Robert Abela qal li ninsabu viċin li finalment jgħaddi minn fuqna dan iż-żmien ta' pandemija. Dan hekk kif qed ikun previst li l-vaċċin ikun disponibbli bejn Diċembru u Jannar li ġej. Wasalna fl-aħħar tat-telliqa qegħdin viċin li tispiċċa di. U Chris. Imma tispiċċa xi mur il-virus jew ikollna l-vaccine. Jien nemmen li l-vaċċin se jkun milestone kruċjali. Kruċjali l-ewwel nett se jerġa' jdaħħal il-konfidenza fin-nies, se jagħti ċertu element ta' serħan il-moħħ. Mbagħad se it-trasmissjoni għal daqsna l-vaċċin għalija huwa viċin qed ngħidu xhur, ġbir pereżempju sa Jannar. L-indikazzjonijiet li għandna li lejn l-aħħar ta' Diċembru Jannar ikollna d-disponibilità tal-vaċċin. Il-Prim Ministru Robert Abela qal dan waqt il-programm li għalih attendaw ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u fejn qal hekk fuq il-Prim Ministru. Propju din hija l-problema li għandu l-Prim Ministru. Illi għalih is-saħħa tal-bniedem, għalih il-ħajja m'għandix valur iktar importanti mill-flus. Din hija differenza. Madankollu dwar din id-dikjerazzjoni minn Bernard Grech, il-Prim Ministru Abela qal li n-nies mhumiex numri iżda bnedmin. Jien jiddispjaċini għal kull familja illi relativ minn tagħha ġie nieqes minħabba l-COVID. Jiddispjaċini bl-istess mod għal kull mewt li jkollna f'Malta ta' kuljum b'kundizzjonijiet oħrajn. Alla ħares bħala bniedem l-għonet in-nies mhumiex numri. In-nies huma bnedmin. Dwar l-importanza li jagħti l-Gvern lil dawk fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-imxija, il-Prim Ministru għalhekk. U x'qegħdin inħallsu bħala allowances lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa llum, bażikament ittriplajna l-ammont li qed inħallsu fil-allowances din issa 111 miljun. Ħaqhom kull 1 cent. Kull 1 cent u iva. Nixtieq li nkunu f'pożizzjoni li nistgħu nagħtu iżjed. Dan jikkuntrasta ferm mal-aġir min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ma' dawk magħrufa bħala frontliners hekk kif ftit ta' xhur ilu ippruvaw jitfgħu membri tal-forzi armati u morhom il-ħabs. Tajjeb illi infakruha din ukoll kif imxiet l-oppożizzjoni mal-frontliners. Xeħtuna f'inkjesta maġisterjali illi setet titfa' lil dawn il-membri daw il-frontliners tagħna u morhom il-ħabs. Dwar dan Bernard Grech qal li l-Prim Ministru qed jilagħba tal-vittma. Meta mbagħad ikun ikkonċernatu, ovvjament nilagħbu l-victim card jippretendi li huwa iva il fuq mill-liġi. Intant Bernard Grech tkellem dwar il-vouchers tal-100 € li tal-Gvern. Hemm bżonn li nużaw is-sanitizer aktar spiss. Naqblu. Imma min qed ibati finanzjarjament biex jixtrihom daw huma piż kbir għalih. Allura qegħdin ngħidu aħna naqblu mal-vouchers, missa qegħdin ngħidu ejjew nagħmlu vouchers ukoll fejn in-nies permezz tagħhom jistgħu jixtru dawn l-odda. Madankollu l-Prim Ministru rrisponda li fil-fatt il-vouchers jistgħu jintużaw għal xiri ta' prodotti kontra t-tixrid tal-virus. Dawk il-vouchers jistgħu jintużaw biex jixtraw l-affarijiet li semma l-kap tal-Oppożizzjoni fosthom is-sanitizers, fosthom il-maskli. Imma dak ma tistgħux. Dak kien punt illi aqqas dal-fatt bażiku ma kien jaf. Robert Abela tkellem ukoll dwar l-aġir ta' Jason Azzopardi barra minn xtutna din il-ġimgħa f'kawża quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. X'kien quddiem il-European Court of Justice jipprova kien qed jidher għas-solita soċjetà ċivili. Kien qed jipprova jagħmel argument f'kawża kontra l-Istat Malti u allura għandu l-benedizzjoni issa u l-barka tal-kap tal-Oppożizzjoni f'kawża fejn jipprova jikrolla is-sistema ġudizzjarja Maltija. Dwar is-salt ta' dritt f'pajjiżna, il-Prim Ministru fakkar kif għal kuntrarju ta' mexxej oħra huwa reħa s-setat kollha li kellu fil-qasam tal-ħatriet tal-ġudikatura. Il-metodu tal-ħatra tal-ġudikatura li mħalfin il-maġistrat irħejt is-seta kollha li nies bħal Edi Fenek Adami bħal Lorenz Gonzi ma kunux joħolmu wara taħseb li kienu se joħolmu li ċedu għax ta' tiksaħħa kbira jien ċedejta irħejta kompletament. Intant dwar elezzjoni bikrija, il-Prim Ministru qal li din tissejjaħ meta jkun jaqbel għal pajjiż. Ir-reazzjoni tagħhom għal COVID kienet li jmorru għal elezzjoni. Ġabru 21,000 ruħ biex jivvotaw. Imma jien illum jekk ħan iddeċidi skont dal-kriterju u hekk se niddeċidi skont il-kriterju tal-interess nazzjonali, f'nofs pandemija semmur għal elezzjoni.